Imma għalfejn, jekk inti ġieli bdejt u ma komplejtx, jew inkella beħsiebek illi terġa' tibda minn bidu, jew inkella qatt ma bdejt, u trid illi din darba tibda u li tkompli, l-ewwel nixtieqek tistaqsi lilek innifsek imma għalfejn. Għalfejn xiex? Għalfejn ħanamel l-exercise, għalfejn ħanażel kienu mhux ieħor, u għalfejn ħanamel bidliet oħrajn bħal pereżempju norqod naqra iktar. X'inhu l-iskop però għax hekk qaluli, għax hekk nafa? Jew inti hemm raġunijiet personali illi taf illi meta ħadd tagħmel hekk ħatinbidel u ħatinbidel għall-aħjar. Mela pereżempju ħafna minna jgħidu għax irid inneħħi x-xaqa. Imma għalfejn. Biex ikun jgħixu qogħdu aħjar, pereżempju. Hemm min jgħidlek għax ħajjejt imur għand it-tabib u dejjem jgħidli naqqas naqra għax diġà għandek il-problemi ħadd tkompli żżidhom jew naqqas naqra jew ħajkolli nibdilek jew iżidlek il-mediċini. Iktar ma nkunu speċifiċi, iktar hemm ċans li mhux biss inkomplu minn fejn ħallejna jew li nibdew, imma anke li nkomplu nżommuha. Speċjalment jekk dawn ir-raġunijiet tagħna personali nikbuhom x'imkien. Mela għandek min illi ħajjikteb pereżempju x'inhu jdejqu llum fuq il-mobile. Hemm min jippreferi jaqbad biċċa bajro u karta miktubhom fuq il-karta. Ara inti li ma l-aħjar sistema għalik u nixtieq tittaw lilhom imqar darba fil-ġimgħa. Però idealment darba kuljum.